Wara illi fl-2019 kellu jirreżenja minn mexxej tal-Labor u minn Prim Ministru f'nofs il-kriżi li kien xeħet il-pajjiż fiha u taqbit fil-kuruturi ta' Kastilja, Joseph Muscat issa qed jiġi imbottat sabiex jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Muscat kien diġà serva bħala membru parlamentari Ewropew bejn l-2004 u l-2008 wara illi ikkontesta l-elezzjonijiet Ewropej, suċċess illi wasal wara diversi snin iħeġġeġ lin-nies iħassru l-vot tagħhom għar-referendum ta' sħubija fl-Ewropa meta kien għadu jimmilita bħala ġurnalist mas Super One. L-istess Muscat li sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista saħħu illi kemm il-darba ponta l-kariga għolja fih dan l-Unjoni Ewropea iżda qatt ma wasal. Issa il-messaġġier ewlieni tal-Labour Party Emmanuel Kuxkiri qed iħeġġeġ lin-nies jesprimu l-ħsieb tagħhom dwar l-eventwalità illi Joseph Muscat jikkontesta l-elezzjoni ta' Ġunju illi ġej. Fl-istess waqt mhux biss qed jiftaħ il-bib beraħ għar-ritorn ta' Joseph Muscat fil-politika, iżda ta' vetrina lill-eks deputat mexxej Laburista u eks Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. L-istess Cardona li ftit tal-ġimgħat biss qabel Muscat warrab mix-xena irriżenja minn Ministru waqt il-kriżi politika tal-2019 ftit wara l-arrest ta' Jorgen Fenek. L-istess Cardona li diversi allegazzjonijiet implikawh fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, allegazzjonijiet li huwa dejjem ċaħat u insista illi hu kien vittma ta' frame-up. L-istess Cardona illi meta kien għadu jagħmel parti mill-mejda tad-deċiżjonijiet kien inċita il-vjolenza. Jekk ħattuna bis-sejf ħantukom bil-mannara. L-erba' filgħaxija Manuel Kuxkiri taħ parata fuq l-istazzjon televiżiv Smash fejn tkellmu fuq il-passatempi tiegħu kif ukoll fuq kemm għamel ġid il-Labor taħt Mintoff, taħt Mifsud Bonnici, taħt Santo Muscat u kemm Abela qed jipprova jmexxi. L-istess Robert Abela, suċessur ta' Muscat, li sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jgħidu li jinsab maqbut ostaġġ minn dawk ta' qablu l-istess nies li serva magħhom bħala konsulent legali fil-kabinett. U kollox qiegħed jindika li wara li fetaħ il-bib għal Rosien Kutajjar u Justin Caruana, il-bibien miftuħin beraħ sabiex Joseph Muscat jirritorna fix-xena bil-kukkanja li ġabet pajjiż arkubteja fl-2017 għadha fiċ-ċentru tal-ħsibijiet tal-Gvern Laburista.